37 rekluti naqdu mal-korp tal-Pulizija bħala kuntistabbli wara li temmew b'suċċess il-kors ta' taħriġ rekluti mill-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati. Dan il-kors kien jinkludi kemm aspetti fiżiċi u akademiċi fost oħrajn. B'kollox f'dan il-kors ġew malma 63 suġġett tal-liġijiet, l-etika, id-diversità, regoli u proċeduri, investigazzjonijiet ta' reati bħal violenza domestika, abbuż ta' tfal fuq siti elettroniċi, offiżi sesswali u għarfien dwar is-saħħa mentali fost oħrajn. Matul din is-sena l-Korp tal-Pulizija kompla jissaħħaħ bżieda ta' aktar minn 160 membru full-time ġdid. Il-Ministru għall-Intern Byron Kamilleri qal lil kuntistabbli l-ġodda li l-ġurnata tal-ġurament mhijiex il-ġurnata tal-wasla, iżda l-bidu ta' karriera ta' ħafna sodisfazzjon u ħidma bris il-komunità fih dan il-Korp tal-Pulizija. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa ħeġġeġ il-kuntistabbli l-ġodda biex iżommu fihom id-dixxilpina u sens ta' responsabilità. Il-premju ta' rekluta l-aktar li ddistingwa ruħu il-PC Mark Farrugia Award ingħata lil Sean Vella. Kburi, tuħos ċertu ta' responsabilità kemm lija u lejn il-kollegi tiegħi. Għandna eċċitament kbir biex nibdew naħdmu u għandna sens ta' responsabilità biex nagħmlu.